id-direttur Vince Buħaġar irriżenja fl-2016 f'ċertu segretezza ma kienx hemm l-ebda aħbar, ma kien hemm l-ebda stqarrija stampa wara li Giovanna Bellallo kien għamel inkjesta interna fit-Times dwar il-każ ta' Adrian Hillman. U Alla jbierek irriżenja Vince Buħaġar, Adrian Hillman kien irriżenja qabel, ma nafux x'instab f'dak ir-rapport, iżda huwa ċar li f'dak ir-rapport mid-dera hemm indikazzjoni li kien hemm ovvjament fatti li kienu jġelu daw il-żewġ diretturi jirriżenjaw. Jiena mhux se noqgħod ngħaddi kummenti minnu ħati mhux ħati, il-qorti naħseb jgħaddi mill-proċess ngħaddu mill-proċess. Il-punt kardinali huwa li fil-waqt li ta' għandek istituzzjoni oħra bħall-Knisja llum meta tkun taf li pereżempju qassis ikun żbalja, ikun abbuża xi tfal, ikun għamel xi ħaġa da jgħaddihom mill-pulizija. It-Times għażlu li ma jagħmlux dan l-affarijiet, għażlu li iżommu kollox mistur. Li hu interessanti li fl-inkjesta maġisterjali li wara 4 snin tista' tgħid issa wasalna għal dawn il-konklużjonijiet. Hemm bażikament indizzji, hemm is-seba' ippuntat lejn akkużi vera jew mhux vera wieħed irid jara frodi fil-każ ta' grants li ġej minn Malta Enterprise li qed jintqalu li għandhom x'jaqsmu ma' 750,000 euro, 750,000, mhux ammont żgħir. U Alla jbierek, immaġina jien l-argument tiegħi huwa immaġina aħna li tant niġu kritikati minn ċerti ġurnalisti li qabel kienu PROs ta' ministri li kienu jiżbaljaw, jħawdu, jgerfxu, missa f'daqqa waħda sarbu verġinità. Kieku diġrat il-ħaddieħor fil-ġurnaliżmu, ħolxar ikun ġib iż-żejt. Murara kieku l-argument għamilta jindi. Għandna sitwazzjoni fejn għandek wieħed mill-iktar politiċi magħrufin li llum huwa membru ta' Strickland Foundation, id-ditta tiegħu tal-avukati kienet tirrappreżenta il-kumpanija Casco li bijat l-Allied u l-Progress Press. U tirrappreżenta wkoll l-Allied Newspapers u il-Progress Press. U fl-istess ħin fi żmien meta kien hemm daw 750,000 u kien avukat tal-Malta Enterprise u wieħed mill-avukati ver. Ġifieri iktar u ovvjament jien qed nirreferi ovvjament issa għal De Marco and Associates, għal Mario De Marco li ejja nfakru dan huwa l-istess bniedem li sa fejn naf jien kien ukoll l-avukat ta' ċertu kumpaniji kbar fosthom it-Tomas, fosthom nies oħra li kienu f'kontroversja. U Alla jbierek ma naqas xejn milli jikkritika kif kellu dritt jagħmel, imma naqas milli jgħid li kellu interess partikolari u finanzjarju. Jien meta sar dal-proġett mat-Times li għandi nifhem kien proġett li kien jiswa sa 26 miljun. Il-kumpanija De Marco and Associates li nifhem l-avukati jieħdu percentaġġ ta' dan ix-xogħol. Il-dħul tal-percentaġġ tal-kuntratt. Mario De Marco ma ħax xi dividends mill-kumpanija tiegħu, fimni għaddu kif iddikjara fil-Parlament li jdaħħal iktar minn $500,000. Jiġifieri good for him, good for him. Imma jiġifieri ukoll meta kienet jaħdem jiġifieri da mhux biss għandi nifhem dividends minn De Marco and Associates, ħa wkoll minn Progress Press u Allied Newspapers. Fej wara kollox imbagħad huwa wkoll membru ta' Strickland Foundation, li Strickland Foundation hija l-azzjonista li għandha 78%, 78% mit-Times of Malta. Til-ħaġa li l-edituri u l-ġurnalisti tajba di joqogħdu jgħidu jiena m'għandniex naqsmu mas-sidien, x'jiġifieri m'għandix taqsam mas-sidien. Is-sidien iħallsulek il-pagi. Is-sidien huma n-nies li jiddeċiedu min se jkun l-editur mhux l-editur. Is-sidien jiddeċiedu jekk it-Times hix favur jew kontra l-gvern. Is-sidien huma dawk li jiddeċiedu li dak kollu daqsxejn dak fil-wiċċ. Jiena nargumenta li l-ġurnalisti tiegħi għandhom l-indipendenza li jiddeċiedu u jinvestigaw u jikbu dak li jridu, ma nistax ngħid li bħala sit m'għandix direzzjoni u ma nixtieqx nara ċerti affarijiet li jidhru fil-gazzetta li jkollhom linja editorjali u jiddispeċini. Jien m'għandix għalfejn nikkwota eżempji ċari fejn it-Times kienet sikta, fejn it-Time ma tkellmitx. It-Time tkellmet ħafna mod speċjali fuq il-kwistjoni ta' Daphne Caruana Galizia. Kienet tarka importanti biex toħroġ ċerti fatti importanti.
Ma skużi kien hemm momenti oħra fejn baqgħet siekta, fejn ma tkellmitx, fejn ħarset in-naħa l-oħra, fejn anke kritikat dawk il-ġurnalisti jew il-medja li ħarġu stejjer oħra. Ġifieri il-linja tal-verġinità jew il-linja ta' kemm aħna subajna dritt, ifhimni, ma ġietx ikkreata fil-binja tal-imrieħel f'kumpanija li fuq fl-aħħar mill-aħħar wara 6 snin, 7 snin, iddeċidiet li dal-proġett kollu tal-istamperija tagħlaq u llum infatti r-realtà hija li l-istampar tal-gazzetti ma diċ issir għand The Times, issir għand kumpanija kompletament differenti.